Kull sena f'Malta niġġeneraw aktar minn 200,000 tunnella ta' skart. Forsi ma tafx, iżda l-iskart jista' jkun riżorsa prezzjuża. Taħliħx! Kif? L-iskart mid-dar, mill-ħwienet u mill-industrija għandu jinġabar separatament. Bis-separazzjoni tal-iskart ngħinu fil-proċess ta' riċiklar u naqsu l-ammont ta' skart li jispiċċa fil-miżbla. Il-karta, il-plastik u l-metall għandhom jitpoġġew kollha fil-borża tar-riċiklaġġ, fil-borża l-ħadra jew fil-griża. Il-ħġieġ jista' jkun irriċiklat ukoll, imma dan għandu jitpoġġa f'kontenitur apparti. L-iskart separat jinġabar minn fuq l-adba tad-dar fiċ-ġranet speċifiċi. Inkella tista' tieħdu instess meta trid fl-eqreb bringing site tad-dar tiegħek. Fil-lokalitajiet li għaddejjin bil-proġett tal-iġbir tal-iskart organiku, dan l-iskart għandu jitqiegħed kollu fil-borża l-bajda. L-iskart perikolus li jinkludi batterji, mediċini skaduti, bosos, apparat elettroniku u lanet antiki taż-żebgħa għandu jitpoġġa f'kontenitur u jittieħed f'ċentru għall-iskart Gof. Il-borża sewda għandha tintuża biss għall-iskart li ma jistax ikun separat jew riċiklat. Paddixxijiet tal-aluminium ċabsa biż-żejt, kaxxi tal-kartun imtebba, mirja u ċeramika mkisra u pakketti magħmula minn materjal imħallat. Bl-għajnuna tiegħek nixtiequ naqsu ħafna mill-iskart li jispiċċa fil-miżbla. Għaliex le? Flimkien, konvinti li nistgħu? Taħliex l-iskart, agħti semek!